Il-maratona ta' ġbir ta' fondi bris il-Partit Nazzjonalista bit-tema fl-imkien għal pajjiżna li se tkun organizzata għal ħadd li ġej għandha importanza kbira għal partit li jrid ikompli jsaħħaħ lilu nnifsu fuq diversi aspetti biex hekk mhux biss ikun f'pożizzjoni aħjar li jagħmel kampanja l-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej, iżda wkoll biex ikompli jagħmel l-investimenti meħtieġa fih danu fid-dawl tal-elezzjoni ġenerali tal-2022. Din kienet id-dikjarazzjoni tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli f'intervista mal-ġurnal In-Nazzjon dwar l-aħħar preparamenti qabel il-maratona tal-ħadd li tiftaħ fis-sija ta' wara nofsinhar. Clyde Puli qal li l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista għaddejja bla waqfien biex ikompli l-immodernizzar tal-istrutturi tal-partit kif ukoll l-aġġornamenti tal-mekkaniżmu intern tiegħu. Clyde Puli qal li kontrarjament għal Partit Laburista, il-Partit Nazzjonalista m'għandux idħul kbir ta' mijiet ta' eluf ta' euro, fosthom grazzi għal beħ tal-Australia Hall, il-kiri ta' Raffles u l-mod kif ħataf qatt ta' binjiet u għamilhom każini tiegħu. U għalhekk li minn żmien għal żmien idur fuq il-partitari tiegħu biex jistidinhom jikkontribwixxu mill-aħjar li jistgħu bris il-ħidma li qed iwettaq il-Partit Nazzjonalista. Clyde Puli qal li din hija ħidma fuq kull front u li ma taqta' xejn, ħidma li qed tagħti r-riżultati. Mistoqsi dwar l-importanza tal-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej, is-Segretarju Ġenerali qal li dawn l-elezzjonijiet huma importanti u għalhekk il-Partit Nazzjonalista qed iwassal messaġġ qawwi. Don't vote, get Labour, stay at home, get Labour. U qal li fil-25 ta' Mejju li ġej il-poplu Malti u Awċi għandu l-opportunità li joħroġ jivvota u jivvota favur il-batut u l-vulnerabbli u bil-qawwa kontra il-korruzzjoni.